Il-ġimil naturali tal-Busquet diġà jattira mijiet ta' persuni, iżda dan ma jfissirx li m'għandux ikun indukrat. Għal dan il-għan tħabbar proġett ta' 4 snin li se jsebbaħ l-ambjent tal-Busquet biex bekk jibqa' joffri pajsaġġ li jpaxxi l-għajnejn. Il-proġett li tħabbar mill-Ministru tal-Ambjent Leo Brincat jinvolvi t-tiswija, restawr u l-bini mill-ġdid tal-ħitan tas-sejjieħ li jipprovdu għall-ilquħ tal-ilma. Dan flimkien ma l-istabilizzazzjoni tal-ħamrija u l-ħarsin tal-flora u l-fawna fis-sit Natura 2000. Dan il-proġett li qed isir taħt il-programm EU Environment Life jiswa ftit anqas minn 3 miljun euro. Mark Cosin, il-manager tal-proġett, spjega kif se jkunu mħarsa s-siġar rari li hemm fis-sit fosthom dik tal-Fraxnu. Barra minn hekk se jkunu rranġati 7,000 metru ħitan tas-sejjieħ biex jilqgħu għat-tibdil fil-klima. Hemmhekk ħanamlu full rehabilitation tiegħu fejn ħanerġgħu nikxfu il-pedamenti tal-art, ġifieri ħannatfuh kompletament. Għandna l-arches diġà minna il-surveys tagħhom, ħaniddismantiljawhom waħda by hand u nagħmlu replacement u restoration ta' dawk li huma damaged. Mbagħad waqt dan ix-xogħol qegħdin inneħħu wkoll speċi ta' pjanti jew siġar li huma invażivi li jagħmlu ħsara għall-abitat bħal dan. Minflok dawn il-pjanti Mark Cosin stqar li se jitkabru 1800 siġra biex jimlew fejn hemm in-nieqes. Anke fejn għandna l-water course inħallu l-ilma jeqpa' nieżel b'mod naturali għaliex minħabba li kien mitluq spiċċa ħafna debri, ħafna ġebel u tskuk, allura dak kollu jrid jiġi mnaddaf. Il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat qal li permezz ta' dan il-proġett se jkun indirizzat wieħed mill-effetti negattivi tat-tibdil fil-klima li huma tnaqqis u l-irregolarità fix-xita li jnaqqas l-ilma meħtieġ li jsostni l-flora u l-fawna. Huwa saħaq kif minkejja ċ-ċokon ta' pajjiżna għandna l-obbligu li nħarsu u nipproteġu l-ftit ambjent u biodiversità li għandna f'pajjiżna. Għaldaqstant il-Ministru Brincat sostna li l-Gvern jinsab impenjat li jindirizza l-urġenza kbira ambjentali u ekonomika biex jitnaqsu kemm jista' jkun malajr il-gassijiet serra għal ġid tal-komunità Maltija.